Il-Prim Ministru l-ġdid Fenek Adami akkumpanjat mill-uffiċjali tal-partit intlaqa mill-aġent President Paul Xwiereb fil-Palazz. Wara il-President ara l-proklama tal-ħatra tal-Avukat Fenek Adami bħala Prim Ministru. L-artikolu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi illi kull meta jkun hemm lok għal ħatra ta' Prim Ministru, il-President ta' Malta għandu jaħtar bħala Prim Ministru il-membru tal-Kamra tad-Deputati li fil-ġudizzju tiegħu ikun l-aħjar li jkun jista' jgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza tal-membri ta' dik il-Kamra. Issa għalhekk jiena Paul Xwiereb, aġent President ta' Malta, bis-saħħa tas-seta mogħtijin lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar lill-Onorevoli Dr. Edi Fenek Adami BA-LLD Prim Ministru. Wara l-aġent President iffirma l-proklama u l-Avukat Fenek Adami ħal ġurament ta' lealtà lejn Repubblika ta' Malta. Jiena Edi Fenek Adami solennement naħlef li nkun tassew fidili u leali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Ek Alla jgħinni. It-tieni ġurament li ħa l-Avukat Fenek Adami kien dak tal-ħatra bħala Prim Ministru. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm fost l-oħrajn il-Prim Imħallef Carmelo Xkembri, l-Avukat Ġenerali ta' Repubblika Joe Borg, il-Viċi Kap Nazzjonalista Guido De Marco, il-Segretarju Ġenerali Luis Gallia u l-President tal-Kunsill Ġenerali Ugo Mifsud Bonnici. Wara l-aġent President ħa bidejn il-Prim Ministru ġdid fost l-applaws ta' dawk preżenti. Wara l-aġent President u l-Prim Ministru ġdid ħarġu fil-gallerija ewlenija tal-Palazz biex isellmu lil partitari nazzjonalisti li nġemgħu fil-pjazza ikantaw u jxejru l-bnadar nazzjonalisti. Min pjazza l-Palazz il-folla bdiet sejra bil-mixi lejn Misraħ Kastilja tistenna lil Prim Ministru Fenek Adami. Mal-wasla tal-Prim Ministru il-folla infexxet b'ċabċib kbir, kant tal-partit u tixxir tal-imkatar. Flimkien mal-Prim Ministru marru wkoll Kastilja l-mexxejja tal-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru reġa' sellem lil partitari mit-tieqa tal-uffiċċju tal-Prim Ministru fil-Berġa ta' Kastilja.
Wara u għaltaqa wkoll mal-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista waqt li l-folla kompli tiċċelebra r-rebħa tal-partit.